Preview. Preview. L-odba tajba, ħbib tiegħi, l-għada tal-logħba Juventus Lazio li ntlagħbet fl-Allianz Stadium fejn Juventus għelbu bl-iskor ta' 3-1 lill-Bjankoċelesti. Kienet logħba li jiena nistqar ngħid hija l-Juventus kif dejjem nixtieq nara f'kull logħba li tkun se tintlagħab minnhom. Ma jfissirx li kollox kien perfett, imma l-inqas rajt aggressjoni kbira mill-plejers Bianconeri meta huma ippruvaw jattakkaw, kif ukoll meta kien hemm l-irtirata lura iddefendew tajjeb ħafna. Għal ħinijiet twal, speċjalment l-ewwel kwarta tal-ewwel taqsima, verament rajt mekkaniżmi tajbin. Ovvjament kif qed ma nilludux ruħna, it-triq hija waħda twila ħafna. Rajt plejers bħal Locatelli, Miretti u McKennie f'forma aħjar minn tas-soltu, ta' min wieħed jgħid ukoll, u nistqar li fuq kollox din ir-rebħa xtaqta iktar minn kwalunkwe rebħa oħra, tgħid li mhux kull logħba tixtieq tirbaħ iva. Għal fatt li din il-ġimgħa li għaddiet ma kienx ġimgħa faċli għal kull min iħobb it-tim Juventin, anzi u aktar għad-diriġenza u għall-plejers Juventini u għalfejn qed ngħid hekk kien hemm tkompli tittira molla ta' dak it-tifel li mar mal-Union Berlin, Bonucci, li kien wieħed misrieb li fit-3 ta' Ġunju tal-2017 nistqar ngħid flimkien ma' Dani Alves wieħed mill-kaġuni ta' dik it-telfa 4-1 li jrid jiftaħ kawża lill-Juventus lill-bravu Ronaldo li filwaqt li napprezza l-fatt illi ġol Marok u għamel ġest tajjeb ħafna li huwa fetaħ il-lukanda tiegħu għan-nies min-naħa l-oħra qed jitlob lill-Juventus għal 20 miljun fil-pagi. Kien hemm il-każ ta' Pogba illi nhar it-tnejn ġie pożittiv għad-doping, jiġifieri meta tqis dawn l-affarijiet kollha din ir-rebħa fiha sinifikat. Jiena bħala Mark, bħala supporter tal-Juventus, rebħa kontra tim immexxi minn Sarri jiena dejjem tinżilli għasel. Fil-waqt li hu stqar wara l-logħba li ma jemozzjonax ruħu meta jiġi ġo Turin, imma jemozzjona ruħu meta jmur ġo Napoli. Tant ieħor jien hija xi ħaġa reċiproka li meta nara l-wiċċu ma nemozzjonax ruħi, tgħiduli għalfejn mhux billi kien il-coach li tagħkom l-aħħar lig fl-2020, ġifieri le, jiena dal-plejer dan il-coach dejjem kien kontra l-Juventus, għamel mossi u xene kontra l-Juventus u dawk huma affarijiet li jiena ma tantx nittollera lejn it-tim li tant noss jiena. Logħba li sfortunatament mill-ġdid rajt polemika arbitrali, forsi fil-logħba tal-Bologna il-penalti tal-Bologna kien ċar, u hekk neqpa' ngħidha, u kellna penalti imma il-midja Taljana ma semmiex. Jew timminimizzaħ kemm tista'. Il-bieraħ reġa' kien hemm dibattitu ieħor jekk il-ballun li wassal għall-azzjoni tal-ewwel gow ta' Vlahovic, li ħan nitkellem aktar fuq dan play aktar tard, kien xmar kompletament barra. Minnu kontra l-Juventus ħaġiblek il-ballun kollu barra, imma
jiena rajt ritratti li l-ballun ma' ċirkunferenza tiegħu kienet għandha tmiss mal-linja meta huwa kien iqassam il-ballun. Jiena ma nixtieqx dawn il-videos nużhom għal dawn l-episodji arbitrali, nemmen li bil-VAR, bit-teknoloġija law, bil-uffiċjali tal-logħba fil-ground, naħseb hemm minnu iktar kompetenti minni illi jista' jiġġudika. Jiena nemmen u nibqa' nemmena illi fil-staġun sieħ fit-38 logħba ħajkollok żbalji favorik u żbalji kontrik. U li finalment jiġu ekwivalenti. Niġi ftit tal-paġelle tal-logħba kif inħobb nagħmel jien minn video għal ieħor. Il-Szczecin sitta ftit li xejn kien involut f'azzjonijiet u fil-ftit li kien involut qiegħda dmiru tajjeb ħafna. Gatti 6.5 il-ħajt Juventin tal-futur u toġobni ħafna il-grinta li dan juri anke ma' sħabu. Bremer il-Inti 5 ħareġ ħażin ħafna fil-gow. Sfortunatament dawn l-ewwel tliet logħbiet l-iktar plejer li ma tantx laqatni huwa Bremer. Kif qed fil-videos preċedenti l-istaġun huwa twil, ġifieri nistennew u naraw. Danilo il-Kettil 6.5 bħas-soltu ta' qalbu u fl-ebda ħin ma rajt li huwa kien f'xi diffikultà fid-difiża. McKennie oġobni immens mhix il-pożizzjoni tiegħu li jilgħab fuq l-yemin imma ntih 7.5 sostitwit minn Wea l-Inti 5.5 u Wea tilef ċans kbir li jissiġilla aktar mod konvinċenti riżultat milli diġà hu gow daqqa ta' ras. Miretti Inti 6 oġobni, ovvjament dejjem ngħid dal-plejer hemm lok fejn jimprovja, imma l-beħ rajtu tajjeb, għadna qed nistennew l-ewwel gow tiegħu ma' Juventus wara l-gow man-Nazzjonal Taljan ta' taħt il-21 sena, sostitwit minn Faġġoli l-Inti 6 wkoll fil-ħin jagħmel fil-logħba. Locatelli oġobni immens il-bieraħ u ta' din Inti 7 jalla il-Nazzjonal Taljan tagħtu minn ġdid l-irxox tiegħu u jalla naraw f'kull logħba hekk. Rabiot 6.5 ukoll ġifieri dal-plejer letteralment lab ma' Providel, il-goalkeeper tal-Lazio. Kostic l-ewwel taqsima oġobni ħafna ta' xuttijiet, assist 6.5 sostitwit minn Cambiaso li ma tantx laqatni l-bieħ nisqar 5.5 forsi kun ikkundizzjonat mill-karta safra li qala min jaf. Chiesa it-tielet gow tiegħu f'dan il-kampjonat ta' naqatax minn niżel mal-Arden Weġġa ħaqqu 7.5 sostitwit minn Milik mhux ħantivvot fil-ftit ħin li dam hemmhekk. Vlahovic ta' dis-sena jalla jaqpa' sejjerek u ħafna differenti mill-Vlahovic li rajna fix-xhur preċedenti u ħaqqu 8. Naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi l-aqwa logħba li qatt rajtu jagħmel kemm ilu ma' Juventus. It-tielet gow ivvintaħ letteralment azzjoni tiegħu personali. Ġifieri l-gows tal-biera ġew skurjat it-tnejn minn Vlahovic u qed minn Chiesa li jidhru li sejr bejnietom qed jamalgamaw tajjeb. Ġie sostitwit minn kien mhux ħadd vot. U finalment l-Allegri Inti 7. Jekk tgħidlix tikkritika f'din logħba ġiex affarijiet. Il-gowl li qlajna li kompromettejna aħna stess u l-ammont ta' karti sofor li uħud minnhom kienu biksuħat fl-opinjoni tiegħi. Jiena dan il-video se ntemmu l-gosta ta' wara l-logħba kien li noqgħod nara l-Sarri jomot is-sigarett u sejjed f'silenzju stampa minħabba tim tal-Lazio, minħabba l-ewwel gow u deċiżjonijiet arbitrali li ħanaddi l-kelma lill-editur li qiegħed fis-sema wara ċ-ċinkwina li taw lill-ġirien tagħhom. Jien nagħlaq bħal dejjem forza Juve u finu alla fine. Saħħiet ħbieb għall-logħba li jmiss li hija s-sibt li ġej kontra Sassuolo. Waqfa żgħira u mbagħad Antonello. Saħħiet.
Fl-attanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk kif il-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 euro u tal-PlayStation għal 75 euro. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Buonasera! Buonasera! Anki bis-snejda timlini bċertu hekk bissima sodisfazzjon. Inter 5, 1, 2, 3, 4, 5, Milan 1. Ma nafx x'aġġettiv se nuża, jekkux naħseb l-iktar tnejn li jistgħu jiddeskrivu il-derbi tal-bieraħ kienu massakru jew rejb, għax letteralment waħda minn daw it-tnejn mhux it-tnejn li huma minnha. Wirja ta' saħħa, wirja dominanti, wirja li Għassin fit-sena ma konna b'sor li ser nara, jiġifieri, u fil-fema tiegħi il-moħħ ta' din ir-rebħa huwa Simone Inzaghi, il-coach u ħanispjega il għaliex. Infakkarkom qegħdin xandira diretta kull min jixtieq jintervjeni sew miegħi u mbagħad meta jidħol Wayne feel free li tgħidu tagħkom ukoll fuq dak li nkunu qegħdin ngħidu mbagħad ovvjament naqraw il-messaġġi fl-aħħar meta nidħlu jiena Wayne flimkien. Mela, ħanibdew bil-formazzjoni inizjali. Jien personali kont qed nippretendi li nilgħab Pavard għall-esperjenza li għandu, esperjenza internazzjonali, De Vrij għax kien tajjeb u Bastoni. Inzaghi ħarġilna Darmian li kellu logħba tajba ħafna, Acerbi li għal darb'oħra reġa' fejjen lil Ġeru u Bastoni ovvjament illi kellu wkoll logħba kbira. Wara l-wirja illi rajna fin-nazzjonal fil-logħba Italja-Ukrajna, ħafna bdejna ngħidu Frattesi kellu jibda. Ġara Inzaghi beda l-Mkhitaryan u skurja dopjetta li fil-fema tiegħi Neriku l-Armen kien l-aqwa plejer fil-logħba l-bieraħ. Ma rridux ninsew li Frattesi u mbagħad daħal u s-siġilla l-5-1 dak il-biljarċot li jagħmel u li kompla elabora il-festa kbira illi kellna. Jiġifieri fil-fema tiegħi din hija rebħa oħra ta' Simone Inzaghi illi ħanitkellmu s'issa minn dak li rajna f'dawn l-4 logħbiet. Jidher li bdejna tajjeb
il-lezzjonijiet qed jiġu malma imma plejer ieħor li l-beraħ kellu logħba tajba għal darb'oħra. Turam u x'gowl għamel ħbib tiegħi. Dak it-tieni gowl minn barra l-kaxxa kif penġiulu l-Manjan. Manjan ma qassi ta' jħares, appart li tefgħu l-angolino gowl mill-isbaħ. U mbagħad jiġu gazzetti u jgħidulu Darko Panċev. U Panċev tana f'żewġ staġuni kwart milli tana Turam kieku ma rbaħniex bis-sitta tazzaweħ fl-94, stajna rbaħna iżjed. Fil-fatt ukoll hawnhekk qed nara messaġġ tal-ħabib tiegħi il-President tal-Inter Club Malta, Marcel Mertieqa, li qed jaqbel miegħi illi hija rebħa ta' Inzaghi. Insellimlek Marcel u ukoll mill-ġdid nerġa' l-okkażjoni biex nawgura lilek u sħabek il-ġodda tal-Kumitat tal-Inter Club Malta il-ħidma tajba kif ukoll grazzi tal-fiduċja illi turi fil-paġna tagħna anke b'mod lilin mill-Inter Club. Però Turam logħba wara logħba prattikament il-gowl Turam issa mhux ħanejt illi sar wieħed mill-plejers favoriti tiegħi, imma hemmhekk qegħdin werex. Qed jilgħab logħb kbir wisq. Ħadd pjaċir ukoll li Skurja Çalhanoğlu, ħadd pjaċir illi qabel xejn ħadd pjaċir illi Lautaro ċeda l-penalty lil Çalhanoğlu. U mbagħad ħadd pjaċir li Skurja Çalhanoğlu biex tefalhom iktar il-melħ fil-ferita. Għax il-gowls ta' Çalhanoğlu ma jinżlulhomx. James Azzopardi qed jgħidilna insellimlek James. Turam għamel Euro goal. Marcel qed isemmi wkoll il-Barella li kien tajjeb fuq Leao. Naħseb kien l-aħjar plejer minn tagħhom issa fuq dik jitkellem iżjed Wayne. Jiġifieri qed naqra wkoll il-messaġġina u nitkellem. Brady Buġejja, insellimlek Brady, wieħed mill-membri tal-production team tagħna. Darmian Bastoni Waċer mill-istaġun li għadha kienu solidi u konsistenti u forsi għalhekk ukoll illi Inzaghi beda lilhom. Pavard għandu sibi b'saħħitha u iva għandu postu fit-tim tal-Inter però kollox bil-mod biex huma l-ewwel 11. Għal darb'oħra naħseb li Marotta kien spot on, il-nostro top player, id-direttore, u minkejja l-budget baxx jew limitat li kellu fuq is-suq ta' trasferiment tkellimna l-ġimgħa li għaddiet, però iva mertu ta' Marotta. Jiġifieri Edin Vella, vera forsi s-sena għaf nisma paroli fil-vojt kontra Nzaghi, veru li jinsab porter tal-Juventus, imma niprofa nkun oġġettiv dejjem. Ħalli jgħidilkom x'ħanamlu, ħalli nkompli nitkellem jien bat il-messaġġi inwitbuhom iżjed tard. Ħifimni kienet rebħa kbira illi ġabet lil dawk għal-grupp tiegħhom u hija rebħa li ma rridx nidher qed nara kbir ħbib tiegħi, imma iktar qed tkompli tibni l-konvinzjoni illi il-lig nistgħu nkunu protagonisti. Jiena fil-fatt wara d-derby nista' ngħid li l-unika tim li qed ibeżżan huwa l-Juventus. Imma fiċ-Champions League nistgħu navvanzaw sew. Naħseb illi jekk nilagħbu kif labna llum nistgħu anke ngħidu tagħna, ma rridx nara kbir, għadna fir-raba' ġurnata rridu nimxu logħba u nilagħbu nkomplu wkoll nilagħbu kif qed nilagħbu. Issa ovvjament jibdew ir-rotations mhux qed nistenna ħanlabu tajjeb dejjem imma bħalma dejjem ngħid l-importanti ir-rebħa, ma meta tara rebħa bħal dik bil-fors illi tkun sodisfatt u kuntent bil-wirja mogħtija. Vollieri kollha kienu perfetti l-bieraħ anki minn daħal, ħadd gost li rajt il-gol ta' Frattesi, Carlos Augusto wkoll daħal tajjeb il-bieraħ hemm minnhom. Arnautovic beda jwaqqa l-blalen fuq hekk biss Arni jidher li se jkun helpful asset għat-tim tagħna.
Folderi wirri tajbin, grazzi ragazzi. Riżultat li anki fuq nota personali tat, pero mhux se nelabora iżjed fuqha, minn għandu jifhimha ħallu jifhimha waħdu. Issa fimni, wara din ir-rebħa importanti li nħarsu l-qudiem, il għaliex l-ewwel nett il-kampjonat ma spiċċax il-bieraħ, fadal triq twila. U t-tieni nett nhar l-erbgħa ħanibdew nilagħbu l-logħba taċ-Champions League, Real Sociedad barra minn darna logħba jibsa, ground ibes, is-supporters tal-Manchester United jistgħu jgħidulna iżjed, il-qalb Pascal li skur ħad toffri sfida kbira lit-tim tagħna. Jiena nispera li bħal Frattesi bħal Pavard narawhom mal-ewwel 11 issa f'din il-logħba bil-fors ċertu rotation trid tidħol qabel ma mbagħad fil-kampjonat immorru biex nilagħbu kontra l-Empoli. Biss iva tajjeb ngħidu illi wara din il-logħba naħseb illi l-unika tim li jista' jinkwitani dis-sena l-kampjonat huwa l-Juventus il għaliex daw qegħdin bla Ewropa, jiġifieri u naħseb li jistgħu jtuna ħartajn. Mhux qed ngħid li l-Milan qed naqtagħhom barra, il-manager issa fl-ewwel fil-lira hemm l-Inter u l-Juventus, però issa ħanajdu wara Evoldir kif qal il-bieraħ Luka Mastrangelo derbi ta' Milan ġibni id-derbi ta' Barcellona, Voldiri, ma ilhom ma jirbħulna derbi żmien. Rebħu dis-sena ġa 5 derbis mitlufa mill-aħħar 5 supremazija inkredibbli. Mbagħad is-sabiħa jiġi Pioli li f'ċertu nħawi għalulu interist. Jiġifieri ma nistax nifhem minn fejn ġiet din it-teżi. U beda jibjienew għax għall-ewwel 4 minuti kellhom il-possess u bla bla bla, fimni. Il-Milan li forsi ntihom l-ewwel 4 minuti tat-tieni taqsima ma imma mbagħad ma niskurja 3-1 Mkhitaryan tajna t-terba u bħalma jagħti s-soltu Verstappen ma tgħidx dalgħodu Voldiri u letteralment fajnihom f'posthom go to the corner, face to the wall u inslu għal-klub tejkom. Jiena issa ħanqaf hawnhekk. Ħalli nisma' naqra x'għandu xejdilna Wayne illi darbu l-għanniet ma tantx daħħalna fuq nota tajba. U mbagħad se nidħlu biex inkomplu diskussjoni jiena u nkomplu naqra l-messaġġ li qed tibatulna. Wayne, fidejk. Merħba, ħbib tiegħi sfortunatament ikolli nagħmel debut tiegħi referenza tiegħi speċjali u nota ħażina Inter 5 Milan 1. Kienet prestazzjoni umiljazzjoni sieħa m'għandix xi ngħid iktar fuq hekk. Apparti l-fatt li qlajna 5 maħruq ħafna wkoll għall-fatt li tlifna 5 darbis fuq xulxin li qatt ma ġrat fl-istorja tad-darbi della Madonnina, jiġri xi ħaġa ħażina żgur hemm fit-tim. Fejrajt l-iżbalji, il-logħba li għaddiet kienu kollha fuq wara. Jiena personalment ikolli waħkelhom fil-coach Pioli għax il-plejers ta' wara kollha huma proven, plejers tajbin, m'għandniex plejers ħżiena jilagħbu fuq wara bħalma kellna fis-snin oħra, jiġifieri t-talent temmiet. Imma id-diviża kienet kompletament mifruda. Fuq kull kontrattak li għamlu l-Inter skurja minnhom. Imorru tim jattakkaw, il-midfielders u l-attakkanti, u mbagħad titħalla gap daqsix bejn id-diviża u l-midfielders. Jaqbdu l-Inter jagħmlu kontrattak bis-saħħa daqshekk gol mal-ewwel. Dik kienet l-ikbar problema. Li ma rajnijiex din id-darbi biss, imma rajnija fl-4 darbis li għaddew. U Pioli ma ndirizzax din il-problema. Dejjem l-istess. Kontrattak ikonna l-possess aħna, għandiku fil-logħba kellna 65% possession sa 60 minuta żgur. Naqbdu jkollna l-possession ma nagħmlu xejn bih, jieħduh l-Inter, jaqbdu imorru jiġru mal-linji u daqshekk. Goal.
Em, x'għandi ngħid fuq ta' wara, id-difensuri kollha forsi naqtar Teo Hernandez kienu batuti minkejja li Teo Hernandez għamel dak il-penalti ikolli napprezzah sa ċertu punt għax kien qed mill-ftit players naħseb l-unika player li wara ċertu grinta u passjoni lejn il-klabb dik li toġobni f'Teo. Imma sfortunatament ikollok player wieħed meħdax jagħmellek hekk mhux biżejjed. Naħseb din id-darbi ħasse ikolli nazzart ngħid li ħassejn jieħu tonali sewa għas fin-nofs. Hemm Krunic player batutux ma mhux il-level ta' Milan fl-opinjoni tiegħi. Però Loftus-Cheeku Reinders ma ngħidx li kienu żiena, speċjalment fejn jidħol attakk, Loftus-Cheek rebaħ diversi fażi ġbir kellu prestazzjoni diċenti. Lejaw u Pulisic kienu kwieti ferm mal kemm skurja Lejaw apart il-gol li xejn għamel qasajtu jabżu darba lil Matteo Darmian li ma nafx kif ħafna nies fi żmien li kien mal United kienu jgħidu kontri iżda l-Inter dejjem qed jaqdihom u ġiru bil-kemm rajtu fil-logħba u s-sostituti ma mhux differenza laqqas. Il-gols jekk ikolli ndurhom l-ewwel goal kien żball ta' ċew fil-ferma tiegħi, dak l-imbuttatura ma kienx biżżejjed waqa' vera faċli ġifieri żball ta' ċew kien hemmhekk aqbad u tajjar sejf ikolli ngħid. It-tieni goal kolli ninżalu l-kappell il-Turan brillanti. It-tielet goal ieħor minn kontrattakk ċar fejn jderu l-problemi din il-logħba fin-naħa tal-Milan kontrattakk. Raba goal penalty u żball ta' Teo Hernandez u ħames goal xinżid iżjed kien żball enormi difensi laqas taraħ tal-under 15 naħseb tal-futbol. Iċċir ma tantx għandi xinżid fuq hekk iridu niffukaw fuq il-logħba ta' nhar l-erbgħa kontra Newcastle, din logħba ma ninsewwiex, anzi rridu nduruha u nanalizzaw l-iżbalji li għamilna għax hija inaċċettabbli li titlef 5 darbi fuq xulxin u taqla 5 kontra l-ikbar rivali tiegħi. Xir min-naħa tiegħi dak li kelli xi ngħid. Mela wejn, nifhem ir-rabja tiegħek il għaliex li taqla 5 f'derbi jiena bdejt minna meta tajtuna 6 lura fl-2001, volli fija ħaġa kera. Biss ħalli nibdew nara xi messaġġi ma' qabel forsi nkomplu nitkellmu fil-fatt semmejt ġiru li kien l-ar player fl-iskwadra. Fil-fatt jien qed nara wkoll headlines tal-Gazzetta dello Sport li tagħtu l-ċaw ċaw 4.5. Le, ċaw ma kienx tebla, għazma d-diviża kollha kienet batuta Kelkom l-injuries ukoll. Issa biex nkunu Ija ma semma il-problema li jekk trid terbaħ it-titlu. Ma ngħidx naħseb intkom qed teskluduna wis. I mean, vera qlajna 5 ma l-ewwel 3 logħbiet derna b'saħħitna ħafna jiġifieri l-logħba onestament ma nafx ġara jisu kien tim kompletament differenti. Le, jiena mhux qed neskludikom, mhux qed neskludikom wejn tal-stadju, jiena ngħidu li forsi dejna Inter Milan Juventus issa impotri Inter pole position Juventus it-tieni u l-Milan it-tielet. U hija semmek ngħid Juve Milan indaqsa din, imma intkom tidru ferm b'saħħitna minna wara din id-darbi. Xkont ngħid, ġiru ma dejx fuq il-ground, issa ġiru tip ta' player li iniżillek il-blalen, jagħmlek dak il-hold up play ħalli l-wingers jikkattjaw il-ġewwa jkunu jistgħu jagħmlu l-ġiried. Però Acerbi kompletament dominat fejn Fedez tagħha ma għamel xejn. U Jovic li daħal flok u naħseb inqas der, naħseb dawn sa' 9 minuta biex nduna li daħalin. Infatti għalhekk ukoll jiena qed li din il-logħba kienet iktar ir-rebħa ta' Inzaghi għax in-nies tal-Bumont Inzaghi għamel ta' rasu u Inzaghi Ija, hemmhekk ikollu ninżaw il-kappell ieħor, ma stennejx li dik dik l-starting 11 naqqas, speċjalment Mkhitaryan,
ma stennex jiskujanna il-gowzi xirajtu hemmhekk edha biġġi ma nafx il-protezi aħjar għalina ma spiċċajt ħja nibdem il-ġini. Ares, famous last words kif jgħidu l-Ingliżi. Ħana Iva. messaġġi wkoll. Qegħdin Vella fil-fatt qed ikompli jaqbel magħna forsi jista' naqbel paroli fil-vot kontra Nzaghi. Portret tal-Juventus huma oġġettiv dejjem. Inzaghi coach tajb immess u ħafna rispett tal-kapaċitajiet tiegħu. Naqbel 100% qegħdin biss bħalma dejjem ngħidu hemm xi żbalji li naturalment nistgħu irridu naraw illi qed jitgħallem minnu il għaliex sena kif qed nagħmel darba issa għandu supercar il-klabb irid ittinistilla u nippretendu illi nġibuha. Erik Kassar, it-tim kompattu ma' qut jilagħbu għal xulxin kellhom bżonn jibqgħu hekk. Rodri Cardona, ejdu grazzi lil Pioli, dak interist sakemm jibqa' kolċu il-Milan mhux se jirbħu waħda. Wej. Ma naqbilx, vera bil-prestazzjoni kontra l-Inter daw l-aħħar ħames logħbiet kienu ħżiena għamment jekk qiegħed coach mal-Mila ħad tagħmel kollox għat-tim tiegħek u ara bħalissa Pioli jinsab taħt pressjoni imma ma ninsewx li sentejn ilu ġabbilna dak 19 skudetto. Għajni jolkob regal. Ija ma nħajxi tajtu għolna rigala xalija kopjoti il-kampjonet iktar mill-izba taradu iktar intrabaħ fil-loba Milan interna ta' skujar kont nejġiru. Iġifiri, u emmek dik il-loba Pioli kienet immexxija, jiġifieri anke repatati ta' bitnejn kontra Rikom. Sena li għaddiet. Eżatt sena li għaddiet Pioli kienet immexxija, jiġifieri ma naqbilx ma dan l-statement. Mela, Li jinsab taħt pressjoni naqbel miegħek perfettament għax l-opinjoni tiegħi hija inaċċettabbli li 5 darbi fuq xulxin tibqa' tagħmel l-istess żbalji iżda li ngħid li tagħmelhom apposta hija kompletament ma tagħmilx sens u l-opinjoni tiegħi. s-sanar it-tlieta jmiskom ma' Newcastle, li mhix xilogħba. L-erba'. Le, it-tlieta. It-tlieta? L-erba'. Ok. Meta tqisu kol il-grupp tal-mewt li Le, loba diffiċli wkoll, jiġifieri rridu nifukaw fuq loba li jmiss, rridu ġieli xi nies rridu ninsew il-loba li għaddiet jkollna riżultat ħażin, iżda din il-loba rridu nanalizzawha sew, speċjalment Pioli biex dawn l-iżbalji ma jiġux irrepetuti. Għax ma jistax ikun li fuq wara dak id-diżastru kollu, ma nistax nifhem. U mhux problema tal-plejers għalija, għax il-plejers kollha proven li huma tajbin. Għawa wis, fil-fatt ukoll Rodri Cardona qed jgħidilna l-iskudetto rebħu bis-saħħa tal-Inter qed jaqbel mal-istatement tiegħi. Kellna messaġġ ieħor minn Brian De Gabriele li saqsini meta se jkollok it-tielet stilla fuq dak il-flok. Brian nafhmu minn iżomm li huwa supporter tal-Juventus. Ngħidlu li jkolli t-tielet stilla fuq dak il-flok. Wis probabbli qabel ma telħu t-tielet tazza taċ-Champions intom. Voldiri fly down. Brian, nselliblu wkoll, grazzi wieħed mill-followers tagħna wkoll. Grazzi wkoll tal-apport li jagħti lill-programmi tagħna. U qed naraw se kumment Emanuel Gauci Inter il-Forte f'nofs il-ground, naħseb għandna l-aqwa midfield tas-Serje A Manuel. U Rodri Cardona qed jgħidilna kieku ma ġarax li ġara laqgħa Champions League ma daħlu l-Milan. Qed jirriferi għal dik l-iskwalifika illi kisbu l-Juventus. Issa għedit ma konniex niftuki, kien iġibu f'tarfan. Hemm kienet tkun naqra kera, fimni, kieku spiċċa l-ħames u ma daħalx Champions League. Tħallna Ħaltu bil-penalità mbagħad eventualment ma. Minkejja din it-telfa nagħmel l-iskwadra ta' b'saħħitha fit-sena li qed tidħol f'nofs il-ground iżda il-problema fejn jidħol Pioli għalija taħt il-ħaġi taħt Maldini. Pioli seta' jagħmel xi żbalji, però taħt dawn l-owners il-ġewwa ma l-inqas barħa jkun taħt pressjoni kbira u ma neskludix li jekk ikun jgħid il-bot
mill-ewwel post sa Diċembru ma naħodix bi kbira li jkeċċuh. Issatu kmieni ma tistax tgħid. Ma tistax tgħid, però il-pressjoni fuq Pioli għedha wara din l-umiljazzjoni iktar milli fuq il-plejers għalija. Lejna naqbel miegħek fil-fatt għandna l-led invella li jkompli ċ-ċajta tiegħi għandna iżjed ċans insibu lil Shakira tagħmel li t-teqda fil-ħodu milli nirbħu Champions League. Nsellem ukoll il-ledim li kompla ma' din iċ-ċajta minkejja li kienet fuq it-tim tiegħu Mark Schembri qed jgħidilna bil-penali tal-qorti ta' Turin ma kellix il-kompitu li tiġġudika. Tajjeb ħafna Mark illum ngħidlu proset tal-video li għamel, dawk iż-żewġ botti fuq sarri intraw ħafna mill-lista. Boldieri keep it up, però Mark inti karta safra li għaliex il-lider Wayne miskin insejtu fil-video. Pero insomma, grazzi wkoll tas-sem li tagħti lejn din il-paġna. Mela, mill-bqija naħseb li nistgħu nifqu hawnna llejla, imma qabel xejn nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma il-Katalan, Game Breaker, Spaces u The Barberu minħeġġukom biex tkomplu tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex indirettament tkunu qed tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber. Infakarkom ukoll li dan il-programm Wayne ser jkun ukoll fuq il-YouTube channel bħal komplementar programmi l-oħra nħeġġukom biex titlu segwhom hemmhekk ftit mumenti wara li jkunu spiċċaw tagħna, ma nafx jekk għandek xi messaġġ finali għal segwaċċi tagħna qabel ma nagħlqu. Minn naħa tiegħi ma tantx għandi xi nżid ġest kemm ngħidlek proset u ta' rep ovvjament. Naf li tirbaħ darbi ovvjament dejjem sabiħa. Nesu kellek weekend tajjeb, x'taħseb hu? Anke wara fejn Formula 1 war tajjeb ukoll. Ifimni anke biex insejħu nagħmluha bħala clubs inkoll, ma tantx kellix ingwarda l-weekend bejn ir-rebħa tal-Inter, bejn ir-rebħa tat-tim lokali tiegħi Hibernians, il-podju ta' Norris, naħseb li sportivament parlando il-punti li ta' pjastri wara li beda minn hemm isfel, irridu nżidwhom ukoll, naħseb illi kelli riżultat però issa importanti li nħarsu l-qudiem. Fil-każ tal-Inter il-logħba ma' Real Sociedad nhar l-erba' intom miskom ma' Newcastle it-tlieta Champions League għalli saħna se nkunu wej ħadd ieħor se jkun qiegħed jara jew jkun qed jaqra xi ktieb jew jkun qed jilgħab il-PlayStation jew jkun qed jara film. Minflok jilgħab fil-UEFA Champions League. Kull referenza għal ċertu timijiet hija podcast wali. Ħanejdu hekk. Però qabel ma nagħlaq infakkarkom ukoll l-appuntament tagħna magħkom biex niġu għas-serje ta' issa huwa għal għada fejn ser ikollna tliet YouTubers l-oħra Karl Parnis għall-logħba bejn Roma u Empoli li hemm għaddejja bħalissa il-Kert għall-logħba Everton Arsenal u l-Ġan United Brighton mhux se ngħid xejn, ma ħalli lilek titkellem. Il-programm ta' miżhom jibda da fit-8:30. Mill-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela u Wayne Mikallef ma tfadlina xejn nżidu kif ngħidulkom il-lejl tajjeb ħudu ħsieb u niltaqgħu għall-programmi li jmiss.